segu l-episodju kollha b'mod esklusiv. Il-Podkast. Issa ukoll fuq YouTube. Mod in live. Nicola, kif aħna Nicola? Alright, alright, grazzi. Għal dawk li ma jafux, Nicola, alright, ħanitkellmu fuq suġġett veru partikolari, però qabel nitkellmu fuq suġġett, ħamorru waħda dan il-video, tiddeskrivi li daqsxejn waħda inti minn inti, u x-xogħol li tagħmlu, u ħanitkellmu daqsxejn iktar b'mod kumpless fuq dan is-suġġett. Tlaqna. Nicola, minni Nicola? Tiddeskrivi li waħda Nicola minni u x'tagħmel nik? Mela, l-ewwel sina studenta tas-psikoterapija, fil-passat studjajt is-psikoloġija u l-lum il-ġurnata naħdem bħala edukatriċi tas-sess u immexxi Sex Clinic Malta li huwa tim ta' professjonisti kollha jaħdmu fil-qasam tas-saħħa sesswali. Alright, u meta nitkellmu nik fuq is-sess? Ħafna min-nies jaħsbu forsi affarijiet daqsxejn pastazi ħanejtek, għaw min jaħsbu iktar b'mod edukattiv. X'inhu s-sess fil-verità? Is-sess huwa intimità, ġifieri qatt intimu li jista' jsir jew ma' persuna oħra, ġifieri meta nitkellmu fuq sess orali, sess penetrattiv, eċetera, kif ukoll sess miegħek innifsek meta qed niddiskutu pereżempju l-masturbazzjoni. Ġifieri jiena nifhem is-sess bħala l-mod li aħna nesprimu s-sessualità tagħna. Alright, u taħseb illi bħala sess għadu tabu ħafna mid-drabi? Naħseb kieku ma ħandix għadin hawn. Ekku, veru, veru, veru. Apparti ċajt, ir-realtà li huwa suġġett delikat u ħafna persuni forsi għadhom jistħu jitkellmu fuq is-suġġett. Issa jew jistħu jitkellmu ma' nies oħrajn jew jistħu jitkellmu anke ma' professjonisti. Allura, għamina ħna mill-klinika tagħna naraw persuni li jiġu bċertu forsi problemi. U jgħiduna jkunu ilhom ammont ta' żmien li kellhom din il-problema ma' forsi stħaw ifittxu lajnuna jew ma kinux jafu li hemm lajnuna jew forsi għalihom hija xi ħaġa imbarazzanti. U għalhekk nemmen li s-sess għadu tabu, nemmen li kien hemm progress u llum il-ġurnata u ħafna iktar persuni li huma open jiddiskutu s-suġġett. U li huma aktar kapaċi jiddiskutu jkunu aperti mal-partners tagħhom pereżempju. U naħseb ukoll li iktar ma jgħaddi żmien anke permezz tal-medja soċjali, anke series li kun hemm fuq Netflix u YouTube u affarijiet hekk, iktar qed ikun hemm konverzazzjonijiet li jinfetħu fuq is-suġġett. Però xorta nemmen li għadu tabu u għalhekk forsi jkun hemm ċertu mistoqsijiet u ċertu biżgħat rigward madwar is-suġġett. U taħseb illi forsi jibżgħu li ħajja waċċajt fuq xi ħaġa, taħseb dik hija bħala raġuni jew forsi jaf min għandu gost jagħmel affarijiet eżempju min għandu gost jaħseb li hu mhux normali ħanejtek, jista' jkun li daw huma l-affarijiet illi Ġieli kenna persuni li jgħidulek li jisom jistħul forsi li ma jafux xi ħaġa fuq is-sess jew fuq is-sessualità allura forsi jistħu jsaqsu, dik tista' tkun realtà, jista' jkun ukoll għaliex qatt ma kellhom l-ispazju li jiddiskutu ċertu affarijiet jew ma jafux fejn jifittxu l-informazzjoni allura ma jafux fil-verità x'għandhom jisaqsu. Ikun hemm min jiġi għandna għaliex għandu mistoqsijiet fuq l-anatomija, persuni oħrajn li
għandhom ħajja sessuali attiva u forsi weħlu ximkien għax kien hemm xi problema. Ġifri hemm diversi raġunijiet għalfejn. Il-podkast. Issa, ukoll fuq YouTube.